Semmejt tajjeb ukoll inti l-interess li għandi fil-żewġ xhus importanti. Waħda minnhom l-qada nazzjonali, għax jiena nemmen il-pajjiż li għandu tant talenti u tant nies kapaċi, nemmen li nistgħu nkunu ħafna iktar maqudin milli aħna qegħdin. Ovvjament, differenzi kulħadd ikollu, opinjonijiet differenti jkun hemm, però naħseb li nistgħu dan b'xi mod niġbruh u nikkontenjuh f'oxra jew f'xi ħaġa ta' waqt li ma naqbilx miegħek, nirrispettak. Waqt li ma naqbilx miegħek inkellek b'diċenza, waqt li ma naqbilx miegħek ma ninsulentakx. U ngħidlek ċaru tont li għalkemm ma naqbilx imma qed nirrispetta dak li qed tgħid inti l-opinjoni tiegħek. Din hija xi ħaġa faċli ngħiduha, però sfortunatament fil-prattika naraw li ma tantx teżisti, speċjalment jekk inti tara ħalli nuża l-kelma dispjaċini il-messaġġi muqżiża li tara fuq is-social media. Meta bidem forsi jagħmel argument, u mbagħad jiddeġenera u tibda tara post iktar pastas, iktar vulgari, iktar kattiv mill-ieħor ta' qablu. U niddeġeneraw fiha. Xi ħaġa ma nixtieqx nara.